Ingħata bidu x-xogħol ta' restawr fuq it-tieni parti tal-faċċata tas-sur ta' San Nikola li jforma parti mis-swar tal-Kottonera hekk kif l-ewwel fażi ta' dan ir-restawr tlestiet ftit xhur ilu. L-armar diġà ntrama fuq it-tieni parti tal-faċċata tas-sur, inkluż il-parti tas-sur li tinsab fuq il-mina tal-Polverista minn fejn tgħaddi triq li taqqat lil Bormla mal-Fkura. Ir-restawr fuq l-ewwel nofs tas-sur kien jinvolvi wkoll il-ħitan ta' wara fejn wieħed minnhom kien fi stat perikolus u kellu jiġi żarmat bil-galbu u mibni mill-ġdid billi ntuża ħafna mill-istess ġebel oriġinali. Ix-xogħlijiet fuq din it-tieni fażi huma mistennija jitlestew sal-aħħar tas-sena u qegħdin isiru b'investiment ta' 650,000 euro. Permezz ta' dan il-proġett se jkunu restawrati aktar minn 4,500 metru kwadru ta' swar. Dan tħabbar waqt żjara fuq il-post mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli. Kif spjega l-perit tal-proġett Stephen Seracino Nglott, attwalment il-ħitan qed jiġu mnatfa mill-ħmieġ u trab akkumulat filwaqt li l-ġebel li tilef il-forma oriġinali tiegħu jew li jista' jikkawża problemi strutturali qed jinbidel. Barra minn hekk fit-twieqi tal-faċċata tas-sur qed jitwaħħlu gradilji tal-ħadid galvanizzat biex jipprevjenu id-dħul tal-ħamiem u l-ħmieġ tagħhom f'dawn l-ispazji. Il-pavimentar qiegħed jinqala, jiġi nnumerat, it-torba li fiha ħamrija u żerrija tal-ħaxix ħażin qed titneħħa u ssir torba ġdida, qed isir geotextile biex jikber inqas ħaxix ħażin minn fuq dawn is-swar u terġa' titpoġġa il-pavimentazzjoni l-oriġinali skont fejn kienet qabel. Is-Sindku ta' Bormla Marco Aġus innota l-importanza li dan is-sur jiġi preservat. It-komplija tas-swar ta' Nikola Kottoner, Grammasslu, taħt l-inġinier Valperga, swar immens bih. Ma nistax ma nirringrazzjax il-Ministru tal-Kultura u Dr. Owen Bonnici u l-Segretarja Parlamentari Alison Zerafa Civelli tal-li semaw il-karbatana biex dan ir-restawr jitkompla. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera Joe Mizzi.